Raġel ta' 50 sena ma natax il-ħelsim mill-arrest wara li ġie akkużat li jeddet lis-seħba tiegħu f'każ ta' vjolenza domestika. L-allegat każ seħħ f'Bormna nhar il-ġimgħa lejlet il-miliet meta l-mara rrapportatu lill-pulizija u qalet li s-sieħeb tagħha kellu f'idej ħodda iżda rnexxiela taħrab il-bogħod minnu. Is-seħba tiegħu ammettit ukoll li t-tnejn għandhom problemi ta' droga. Ir-raġel ġie mixli fil-qorti li jeddet lill-mara li jaqtala rasa u li qal li kien se jtemm ħajtu u ġie mixli wkoll li kiser ordni ta' protezzjoni u żewġ settijiet ta' kundizzjonijiet tal-libertà proviżorja u allura sar riċediv. L-ispettur Omar Zammit fisem il-prosekuzzjoni spjega li l-mara kienet diġà qed tgawdi minn ordni ta' protezzjoni iżda minkejja dan baqgħet tiltaqa' mar-raġel. Ingħad li kemm ir-raġel kif ukoll is-sieħba tiegħu kienu qed ifittxu lil xulxin. Il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo li semet il-kawża ordnat li r-raġel jibqa' jinżamm arrestat sakemm il-każ ikompli. L-avukat Nicolas Mifsud dera r-raġel. Żewġ tirġiel Libjan ta' 42 sena u Sirjan ta' 30 sena wieġbu mhux ħatja li ħebbew u kkawżaw ġrieħ ħfief lil xulxin barma li taqtaw bil-ponta waqt ġdida li seħħet f'Marsa Skala l-għada tal-miliet. Huma tresqu separatament quddiem il-Maġistrat Nadine Santrija mixjin ninsulentaw u għeddew lil xulxin waqt li jużaw b'mod ħażin mezzi ta' komunikazzjoni bil-Libjan akkużat ukoll li hu riċediv. Il-qorti semet kif il-pulizija ssejħu fi triq iż-żonqor wara rapporta ġdida fejn instabu armi li jaqtaw bil-ponta. Il-Libjan instab bid-demma'on u tieħed l-isptar Mater Dei waqt li s-Sirjan ġie arrestat fuq il-post. Filmati minn kameras fuq il-post urew li l-irġiel armati waqt l-inċident u dan wassal ukoll għall-arrest tal-Libjan fl-isptar. Id-difiża talbet il-ħelsiem mill-arrest ta' tnejn li huma iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat, speċjalment fil-konfront tas-Sirjan minħabba l-gravità tar-reat. U l-fatt li l-inċident seħħ f'post turistiku b'minuri preżenti u l-biża li jaħrab mill-pajjiż peress li m'għandux dritt jgħix hawn. Il-qorti ċaħdet il-ħelsiem mill-arrest tas-Sirjan filwaqt li laqgħet it-talba fil-każ tal-Libjan li kien irrappreżentat mill-avukata Francesca Zarb u nħeles fuq depożitu ta' 2000 euro garanzija personali ta' 3000 euro u taħt ordni ta' protezzjoni u ta' trażżin sa tmiem il-proċeduri.